Ja, bi pjaċir kbir illi ħajkolna magħna lil Dr. Alfred Sant, illi huwa ir-rebbieħ tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. U qiegħed bħalissa qiegħed ġewwa Brussell u allura b'xi mod ieħor fejn where there's a will there's a way kif jgħidu bl-Ingliż u proprju jinstab magħna b'mod teknoloġiku. Nsellmulek, Dr. Sant. Qed tismani tajjeb. Iva u qed narawk ukoll. Kif tinstab? Tajjeb ħafna, u inti? Jiena ma ngergirx, jiena la darba nkun hawn nkun għall-qalbi. Għandi bżonn naqra iktar volum, issa ma nafx jekk tixtajjat inti jew jgħoddulek iktar volum, waħda minnhom nirranġaw b'xi mod jew ieħor. Fidejja għandi il-ktieb tiegħek jien hawnhekk, Confessions of a European Maltese, The Middle Years 1975 to 1992. Huwa ktieb li mhuwiex ġdid fjamant għaliex ilu ftit snin fis-suq, però huwa ktieb li propju għadu kif rebħek dan ir-rikonoxximent bħala il-Premju Nazzjonali. Kif tħossok għal dan il-premju? Mhux l-ewwel wieħed li ħadd, però naħseb dejjem itik ċertu sodisfazzjon u vera. Le, hemm interess li tara li ktieb li tkun ħriġt qiegħed jagħti r-riżultati tiegħu u li qed jiġi apprezzat u ma ġiex apprezzat biss permezz tal-premju li semmejt int, imma anki għax skont ma qalu lill-pubblikaturi nbieħ u nbeħseb. Meta jien ovvjament kelli l-opportunità illi naqrah bħalli taf inti, Dr. Sant, għax aħna konna ltqajna ammont ta' snin ilu issa, konna għadna bil-vajżer u bil-maskra dak iż-żmien li ltqajna, rak tiftakarx. Il-laqgħa żmien tal-Covid. Iva, kien wieħed minn żmien tal-Covid meta jinti bil-maskra wiċċek mod tisaw fuq bajnejk kollox u jiena bil-shield. U kien ktieb illi huwa ktieb interessanti immens illi jirrifletti l-istorja kemm ta' pajjiżna, però l-istorja tiegħek ta' minnu Dr. Alfred Sant. Xi jkollok tgħidli fuqha taqbel magħha din l-analiżi tiegħi? Ifhem li qed nagħmel għamilt fih dak il-ktieb kienet illi ngħid mhux ġaddejt. Mhux ġaddejt meta kont l-Istati Uniti għal xi 3 snin, x'ġara meta ġejt lura Malta biex nipprova nibni affarijiet ġodda f'dak li għandu x'jaqsam ma' tmexxija amministrattiva u ekonomika, u mbagħad il-ħajja personali tiegħi, il-ħajja politika tiegħi u anki il-ħajja li kellha x'taqsam mal-kitba, mal-letteratura u mal-ġurnaliżmu. Allura effettivament imbagħad tirrifletti fuq dawn l-aspetti kollha tal-ħajja. Il-ħajja fl-Amerika kienet tingħix li kont hemm jien li kien żmien interessanti ħafna. Meta ġejt lura Malta fis-snin 70 illi kienet epoka interessanti wkoll u kellha l-problemi tagħha. Il-ħajja personali mhux jixtgħaddi minn fejn tidħol għax-xogħol, kull ma xogħol tagħmel, li ma sfidi tiltaqa' magħhom. U effettivament ukoll anke dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja tal-kitba għax kien hemm żmien fejn kont tikteb regolarment fil-ġurnali għal snin twal u anki fis-snin meta kien hemm ċertu taqlib politiku għaddej, u kont tikteb romanzi u affarijiet letterarji. Inti dejjem issemmi ħafna l-Mario Azzopardi, l-Albert Marshall, Joe Frigieri, illi dawk kienu anke nies illi biex ngħidlek isek barra li kbirt magħhom kienu nies ukoll illi ispirawk? Konna naħdmu fl-imkien fuq ħafna affarijiet, dak li għandu x'jaqsam ma' teatru fi żmien antik, dak li għandu x'jaqsam ma' organizzazzjonijiet kulturali aktar quddiem. Pereżempju ma' Mario konna waqqafna magażin letterarju kien jismu Neo, illi mbagħad min kiteb fih dak iż-żmien illum issa stabbilit bħala kittieba letterarji magħrufa ta' ġenerazzjoni ta' warajja, ovvjament, għax Mario jien konna ta' ġenerazzjoni ta' snin 60. Anki pereżempju ma' Joe Frigieri. Joe Frigieri kien f'inizjattiva tiegħu iddeċida li jtella dram tiegħi li jibqalu grata għal din il-ħaġa. Biex kienet xi ħaġa li ma kontx nistenna, kont għad nimsiefer u ma rnexxilix narah għax tella hu l-inizjattiva tiegħu. Ġifieri hemmhekk hemm rabtiet ta' kooperazzjoni kbar qodma li għadhom hemm. Innexxielek toħroġ ħafna l-element personali tiegħek.
jiena li ovvjament jiena nħobb naqra ħafna romanzi u li inti għandek bosta u kellek suċċessi bihom, meta nfittex fi ktieb anke meta jkun ktieb ta' storja jew ktieb bħal dan ta' speċi autobiografija xorta nfittex dawk l-affarijiet illi jisom nħobbu ngħidulhom hekk jisom heartwarming illi tajtora xeħlew jew ikos kurzita. U inti kont onest u ġenwin ħafna fil-ktieb fejn ġini il-papa tiegħek li biċ-ċar tkellimt kemm affettwatek. U mbagħad anke b'mod speċjali dwar it-tifla tiegħek Marta li tkellimt dwarha u kif lilek litteralment irrivoluzzjonatlek ħajtek. U dan naħseb huwa parti mis-sigriet tas-suċċess ta' dan il-ktieb, vera? Dwar hekk hux parti mis-sigriet, jekk hemm sigriet, ma nistax ngħidlek. Ma ovvjament meta tkun qed tikteb l-istorja ta' ħajtek mhix għaddej u mhix għaddejt, ma tistax sempliċement tiffoka biss fuq parti minnha biss, imma tipprova tagħti stampa aktar miftuħa, aktar wiesa'. Peress li mbagħad nikteb ir-romanzi, allura mbagħad tiktibha b'mod ta' storja. U dik l-istorja tittaqqad l-elementi differenti. Irdu jkunu elementi ta' storja li tkun ġrat, irdu jkunu wkoll elementi ta' persuna, jkunu personali, għax effettivament dak li tkun għaddejt minnu jkunu personali. Stoqgħod attent kif tiktibhom dawn l-affarijiet ma tridx tkun indiskret, ħanuża dik il-kelma. U fl-istess ħin tkun ukoll kemm jista' jkun veritier. Naħseb illi dik kienet l-isfida u tibqa' l-isfida ta' kull min jikteb il-memorji ta' ħajtu. U rajna kemm bħalissa f'Malta għandna sensiela sħiħa ta' kittieba, ta' politikanti, ta' ġurnalisti li kitbu l-istorja ta' ħajjithom. U tara kif jitellawha u jitellawha b'sena kbira illi fiha mhux biss jitkellmu dwar l-isfidi ta' xogħol jew l-isfidi ta' politika jew l-isfidi ta' tmexxija li kollhom fihom, imma wkoll il-mod kif mxew fil-ħajja personali tagħhom. Dik kienet waħda mill-isfidi li kelli jien fil-kitba dak il-ktieb li ma rridx naqa' aktar lura minn dak li jagħmlu huma. U nittama li ma waqgħitx wisq lura fuq dawk li kitbu b'ajstrija kbira fuq ħajjithom fil-modi. Bħalissa qed nuri għand il-ktieb tiegħek f'idejja u ġo fih hemm ftit ritratti u proprju qed nuri wkoll xi wħud mir-romanzi illi ktibt inti hawnhekk għandna Bejħu Xiri, jekk mis-sejra żball kien wieħed minn tal-bidu dan u vera Bejħu Xiri. Tieni wieħed li ġie pubblikat. U kien ġie pubblikat fis-sena jekk niftakar tajjeb, jew ma nafx is-sena biex jiddispjaċini, imma 42 sena ilu naħseb xi ħaġa. Imma mbagħad kien hemm romanz li kont ktibtu qabel u li ġie stampat wara, pubblikat wara, kien ismu Silġ fuq Kemuna, illi jitkellem dwar il-ħajja tal-żgħażagħ Maltin u Għawċin fil-bidu ta' snin 70 u lejn l-aħħar ta' snin 60. Meta pajjiżna kien qed jinbidel bil-kbir, kien deħel it-turiżmu bil-qawwi, l-industrija bil-qawwi. U hemmhekk l-isfida kienet kif se nuri dak li ġara, kif se nagħti xhieda dak li ġara, mhux billi tikteb essays jew billi tikteb kummenti, ma billi toħloq storja. U toħloq storja b'mod li tirrifletti tajjeb l-aspirazzjonijiet tagħhom, il-problemi tagħhom, il-ħajja tagħhom. Dak kien it-tieru romanz li deru mbagħad bħala tielet romanz ta' ktieb. U għalija huwa parti importanti ħafna miż-żmien ta' ħajti li ktibt dwaru f'dal-ktieb għax mhux inbilli jkun hemm rispetti politiċi, rispetti ta' xogħol, u kollox mbagħad il-ħolqien letterarju għadu xi ħaġa li kien xi ħaġa u għadu xi ħaġa tal-akbar importanza. Hemmhekk qed turi it-tifla tiegħi meta kienet żgħira ħafna pereżempju, li issa rispett personali. U hemmhekk inti l-esperjenza ta' bidla illi tkun kif taqbad tgħid waħdek fis-sens li m'għandekx responsabbiltajiet aktar milli x'jaqsmu miegħek. U qed ikollok responsabbiltà għat-tifla jew għat-tifel tiegħek għall-ibnek jew għall-bintek, dik hija life changing, bidellek il-perspettivi ta' ħajtek. Li ġrat li wkoll. Għaliex
Jekk meta tkellimna dwar ir-romanzi kollha l-oħra li ktibt kollha kienu bil-Malti. Però mbagħad il-kitba fuqek innifsek tibda bl-Ingliż għal liema raġuni. Ħaġa nemmen li meta tikteb xi ħaġa kreattiva tiktebha bl-isem ta' pajjiżek. Issa di xi ħaġa li nemmen fiha jien għal ħadd ieħor ma toġġ għax kien hemm ħafna kittieba li kitbu b'lingwa oħra, ma li hija kruċjali. Ma nistax nimmaġinani nikteb xi ħaġa kreattiva de novo mill-bidu ġifieri bl-Ingliż għalkemm l-Ingliż ma jdejjanix. Ma mbagħad meta tiġi biex tikteb dwar ħajtek, ħsibt u għadni naħseb li ħajr ikollok ċerta distanza dak li qed tikteb. Ma tkunx daqstant kreattiv imma toqgħod lura u mbiegħed. U l-fatt tuża lingwa li mhix il-lingwa tiegħek itik din id-distanza li hija kruċjali, importanti. Nara jien. Sa mhux veru fil-każ ta' kittieba Maltin oħra, jekk taqra pereżempju l-ktieb ta' Ovvio, il-klassiku tal-biografija Maltija ta' Herbert Ganado, Rajt Malta tinbidel. Forsi ktib li intesal, inġustament, imma meta taqrah tifhem illi kiteb b'mod brillanti fuq ħajtu u żminijiet tiegħu bil-Malti u ċerta distanza naħseb li żamma wkoll mhux għal kollox imma żamma. Kassjer tinżomm distanza totali allura għamilt dak il-kitba bl-Ingliż. Mistennija ovvja li ħanamililek. Wasalna sa' The Middle Years sal-1992. Issa Dr. Sant minn 1992 law għaddew, ġifieri snin qed igerbu naqra. Wasalna għal later years ma nibqgħux fuq il-middle years. Meta ħanarawh dan il-ktieb ta' wara dan? Biex nkun onest miegħek qed naħseb fuq. Naħseb fit-tielet għax dak qablu kien hemm ieħor li wassal sa 75, sa 75. Dak wassal li għandek fidek wassal sa 92, bħalissa qed naħseb għal xi ħaġa li tkun aktar il-bot mit-92. Xort nkunu għadna mbeda minn żmien tal-lum għax tant ta' żmien, imma laqas qed tikteb fuq storja. U veru tħossok li qed tikteb xi ħaġa tal-imoddi. Forsi mhux daqs il-kavalieri imma l-imoddi. Mela, jekk alla jrid nerġgħu niltaqgħu meta joħroġ dan il-ktieb, le? Ġifieri qed nagħmlu appuntament. Jekk tistedinni niġik. Bil-qalb kollha, pjaċir tiegħi jkun. Jekk alla jrid tkun Malta dak iż-żmien tajjeb għaliex ovvjament dejjem aħjar jekk kont qiegħed hawnhekk di persona milli qiegħed daqshekk il-vot. Napprezza immens Dr. Sant, grazzi li kont magħna u awguri u proset għal darb'oħra għall premju tant mistoq. Nawgura lilek u lill-programm tiegħek. Grazzi. Lejli tajjeb. U minn dik il-konverzazzjoni pjaċevoli hemmhekk ħammorru għal waqfa nkomplu hawnhekk bil-mistiedna li ħajkunu qegħdin miegħi fl-istudju.